L-eks direttur tal-Aġenzija Maltija kontra l-ħasil tal-flus Manfred Galdes qal li sab kull appoġġ mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna tul iż-żmien li jagħmel imexxi l-FIU. Sostna dan meta tnejn wara nofsinhar issoktat l-inkjesta pubblika fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizia. Dr. Galdes għamel din id-dikjarazzjoni għall-mistoqsija li saret mill-avukat tal-familja Caruana Galizia u deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Huwa staqsel lil Galdes jekk sabx l-appoġġ li kien jistenna mill-Ministru fid-dawl tal-esperjenza l-għaqal u l-kwalifiki tiegħu. Dr. Galdes spjega li huwa kien ilu 8 snin imexxi l-FIU qabel ma rreżenja f'Lulju tal-2016. Qal li dakinhar kien iltaqa' mal-Avukat Ġenerali u infurmah li rid iħalli l-kariga. Min-naħa tiegħu l-Avukat Ġenerali qallu biex imorru flimkien għand is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Finanzi. Hemmhekk kemm is-Segretarju Permanenti kif ukoll iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji jippruvaw jikkonvinċu lil Galdes sabiex jibqa' iżda rrifjuta. Dr. Galdes kompla jgħid li tul iż-żmien li dam immexxi l-Aġenzija kien hemm kwistjoni ta' nuqqas ta' nies. Innota li f'ċertu istanzi ħaddiema tal-FIU u ħaddiema tal-MFSA kienu jagħmlu xogħol simili ta' analiżi u investigazzjoni, iżda l-ħaddiema tal-MFSA kellhom pakketti finanzjarji aħjar. Spjega li l-FIU kellha tikkompeti mhux biss mas-settur privat iżda anke ma' entitajiet tal-Gvern. Huwa nnota iżda li wara l-ħalla l-FIU l-fondi allokati għall-Aġenzija żdiedu b'madwar 10 darbiet. Matul ix-xhieda tiegħu Galdes ikkonferma wkoll li qatt ma ħalla jew ittollera lil xi ħadd jinfluwenza l-operat tal-FIU. Mistoqsi dwar l-operat tal-FIU, Galdes sostna li fil-qasam tas-servizzi finanzjarji kull meta kien ikun hemm xi transazzjoni li hemm suspett ta' ħasil ta' flus jew finanzjar ta' terrorizmu dwarha, l-FIU kellu jkun infurmat biex minn hemm tiskatta investigazzjoni. Is-seduta komplit bix-xhieda tad-direttur preżenti kienet farruġa bil-bibien magħluqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.